Assalamu alaikum Marija bil-grazzi u l-għajmija. Barka inti fost in-nisa u l-birak il-frott tal-ġuftijek ġisor. Assalamu alaikum Marija bil-grazzi u l-għajmija. Barka inti fost in-nisa.
il-manifatturi ħajju mejtin tal-parroċċa tagħna issir tal-inti fis-sewwiet, jitqaddes ismek tiġi salvnatek, ikun li trid kif is-sema l-kaftar. Sliema lik, Marija, grazzja minn Dija Mulejk, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Għatijom u lej, istriħ għadej, istriħ u fissi. Amen.
ssir bħala volontier fuq il-ħidma volontarja hija waħda mill-ħidmiet il-kbar fil-Ħruġ. Grazzi Leni u nawguralek dak li tixtieq qalbek. Grazzi mill-qatt. Min jaħdem il-Purċissjoni u min jaħdem li modi għal-kolleġjata tagħna, għal-kapitlu tagħna. Grazzi mill-qalb u l-lejl tajjeb il-kulħadd.